aħna li għandna tant tradizzjonijiet u sbieħ u tant aħna kburin bihom. Imma dawn ħadu post il-kelma ta' Alla, ħadu post l-Evanġelju ta' Ġesu. Jiena nista' pereżempju nżeffen l-istatwi tal-Qaddisin u mbagħad nidaj. Nagħmel fest il-Qaddisin u mbagħad għandi l-anżita bir-rispett kollu daqsiex għal-ħija jew għal-oħti. X'inhu iżjed importanti, żeffen statwa tal-kartapesta u jew tal-injam, jew tħobb il-ħuk u l-oħtok, tieħu paċenzja, taħfer, tgħin il-fqir u l-batun. Jekk aħna nagħmluhom it-tnejn, barkalla u isliem, għax hekk il-festi tagħna jkunu tassew festi ta' vera. Jekk qed jesprimu il-qalb li tħobb, li taħfer, li fuq is-social media ma tużax kliem iżjed il mill-ġebel. Xi tfisser inti tagħti somma kbira ta' flus lil kappillan biex jagħmel opra u forsi tippretendi jkun hemm ismek fuqha jekk mhux l-arma tal-familja. U mbagħad il-ħaddiem li għandek jew m'għandux ktieb, jew m'għandux protezzjoni, jew m'għandux ħlas xieraq. Ġesu qed jgħidilna iqfu ftit. X'inhu li iżjed importanti?